Fl-indiċi globali tal-innovazzjoni li tħabbar ftit tal-jemilu fl-Indja, Malta niżlet l-isfel 11 il-post meta titqabbel mal-2012 li kienet l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista. Dan l-indiċi pubblikat kull sena mill-Aġenzija tan Nazzjonijiet Uniti World Intellectual Property Organization u bbażat fuq 7 pilastri ewlenin: l-istituzzjonijiet, il-kapital umanu riċerka, l-infrastruttura, is-sofistikazzjoni tas-suq, is-sofistikazzjoni tan-negozju, l-erf u t-teknoloġija u kif ukoll il-kreattività. F'dan ir-rapport il-Gvern ta' Muscat ħadaqqa fil-punteċ fejn jidħol ir-rule of law u l-istituzzjonijiet, meta fl-2012 is-saltna ta' dritt kienet ingħatat 87 punt, fl-2019 ingħatat 76.6 punti. Fl-istituzzjonijiet pajjiżna fl-2012 ingħata 84.4 punti, fil-waqt li din is-sena il-marka niżlet għal 75.2 punti. Malta ilha tkun inkluża f'dan l-indiċi sa mill-2012 meta kisbet riżultati mill-aqwa u punteġġ rispettabbli ħafna fuq bażi globali. Iżda din is-sena il-Gvern m'għaddiex mit-test tal-innovazzjoni u ġab marka taħt il-50. Meta f'Jannar li għadda tas Super One skoprew l-indiċi globali tal-innovazzjoni u ma kienu ħarġu jwersqu li Malta kienet mal-ewwel 30 fid-dinja għal dik li hi innovazzjoni. Iżda kif ir-rapport tal-ġurnali Nazzjon fuq bażi Ewropea bejn l-2013 u l-2019 taħt Gvern Laburista, Malta niżlet minn 11 il-post għal 17 il-post f'dak li hu indiċi internazzjonali. Dan juri l-pożizzjoni ta' Malta wara l-2012 qatt ma reġgħet laħqet dawk il-livelli f'dan il-qasam tant importanti tal-innovazzjoni f'pajjiż li jrid jibqa' miexi il-qudiem.